Le, jina ma kellix xiel. Giovanna tipikament tagħha għamlet l-iktar ħaġa ġenwina possibbli li seta' tagħmel. Giovanna hija persuna ġenwina, dedikata, leali u ta' onestà. U ta' bniedma b'dawk il-valuri għamlet il-ħaġa diċenti li seta' tagħmel. Offrit ir-riżenja tagħha mill-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u offrit ir-riżenja tagħha mill-Partit Nazzjonalista biex istess twassal messaġġ b'saħħtu ħafna li tkun tista' tiddedika li l-anfisha ħalli tiddefendi l-unur tal-familja tagħha, però anki biex ma tħalli lil partit separat minn din l-ixju li qamet li nerġa' ngħid però b'rispett lejn l-affarijiet kif għandhom isiru, wieħed għandu jistenna l-eżitu tal-qorti. Id-Dr. Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ħa id-deċiżjonijiet illi derlu li għandu jieħu fiċ-ċirkostanzi u naturalment refa' r-responsabbiltà tiegħu bħala kap ta' partit illi huwa importanti f'pajjiżna. Inħalli il-proċeduri tal-qrati jieħdu l-kors tagħhom u nittama illi l-poplu tagħna jagħmel l-istess. Ma jasalx għal konklużjonijiet qabel ma jkun hemm l-eżitu finali.